Konferma illi il-poplu Malti u għawċi ġie mitlub illi ħallas iż-żejjed għal kontijiet ta' dawl u l-ilma. Il-ġurnal Times of Malta żvela illi ir-rapport il mistenni joħroġ mill-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali sab illi l-konsumaturi ġew imġela jħallsu miljuni ekstra, 6 miljun euro u nofs żejda. Skont kif qed jiġi rrapportat hemm varjazzjoni ta' ftit inqas minn 5 miljun euro fil-kontijiet tad-dawl u madwar 2 miljun euro oħra fil-kontijiet tal-ilma. Fl-2018 il-Partit Nazzjonalista kien saħaq illi skont studji kommissjonati mill-partit innifsu 80% tal-kontijiet analizzati dak iż-żmien kellhom xi forma jew oħra ta' dan l-hekk imsejjaħ żball. Dan kollu brabta mal-kontijiet li jinħadmu bis-sistema prorata fejn fost l-oħrajn minn sample tal-kontijiet tal-elettriku bl-NAO issib varjazzjoni ta' aktar minn 10 euro fi 32 kont fost 85 illi ġew eżaminati. Kelliema l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali spjegaw mat-Times li r-rapport tal-NAO mistenni jiġi pubblikat fil-jiem li ġejjin fil-waqt illi meta kien ikkuntattjat mit-Times il-Ministeru għall-Enerġija naqas milli wieġeb b'mod ċaru tont jekk il-kontijiet tad-dawl hux se jkunu qed jiġu riveduti u l-ħlas żejjed jingħata lura lill-klijenti. Dan minkejja li l-Gvern Laburista diġà ilu 3 snin illi wieħed li din is-sistema kellha tiġi riveduta wara illi l-eks Prim Ministru Joseph Muscat kien wieħed illi jekk kien hemm lok fejn is-sistema tittejjeb, il-Gvern kien ser jieħu azzjoni. Il-Gvern Laburista ilu mill-2018 b'rapporti illi l-arms kienet qed tiċċarġja lil poplu żejjed iżda dwar dan kollu baqa' ma għamel xejn.